fit-taqsima ta' studju li nippreżenta jiena se nkunu qed inħarsu lejn il-test letterarju meta jiġi ppreżentat fil-pubbliku. Mhux biss meta moqri ma ppreżentat għall-udjenza. Għaldaqstant ħajkonna nħarsu lejn il-laqgħa mal-udjenza, il-qari tal-preżentatur mal-udjenza, l-aspett preparatorju, ġifieri dak ix-xogħol kollu li jiġi qabel, u l-aspett bejn l-ispazju u l-udjenza, ġifieri fejn qiegħda ssir il-preżentazzjoni nifisha. Hemmhekk hemm skop fejn nżidu l-għarfien tagħna fuq dawk it-tliet pilastri u allura l-prodott finali, il-preżentazzjoni tat-test letterarju tkun ferm aħjar milli kieku moqrija jew sempliċement mismuha permezz ta' mezzi teknoloġiċi oħra. Ħankunu qed inħarsu sija lejn preżentazzjonijiet live, sija għal preżentazzjonijiet li huma medjati minn pjattaformi teknoloġiċi tipo YouTube u dawn l-affarijiet fejn qed isir ħafna xogħol bħalissa u trendija li qiegħed jiżdied dak ix-xogħol. Permezz ta' dawn il-preżentazzjonijiet inkunu qegħdin kemm naqraw it-testi mill-qrib ħafna, imma wkoll qegħdin nagħmluhom tagħna u allura qegħdin nerġgħu x'ngħidu hekk nikdbuhom, ninterpretawhom u nerġgħu nippreżentawhom bħalli kienu testi ġodda, anke jekk huma testi klassiċi jew testi li mhumiex kontemporanji. Xorta la darba qed tippreżentahom dak il-ħin isiru ġodda.